Investigazzjoni tal-Pulizija żvelata mit-Times of Malta brabta marwoli illi kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista reġgħet żiedet l-inkwiet fih dan l-Oppożizzjoni. Sa issa l-iktar li ħarġu fid-der huma l-battibekki jaħarqu bejn uħud fil-Partit Nazzjonalista u ż-żewġ deputati tal-Partit Demokratiku, iżda mhumiex uniċi. Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia talbu lil Delija jirriżenja mill-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni. Talba li għandha l-appoġġ ta' xi deputati fil-Partit Nazzjonalista għalkemm sa issa ma tkellmux fid-der. Delija qed ikun akkużat li dak li jrid jgħod tal-ħaddieħor issa ma jridux jgħod talih. Però dawk l-iktar qrib tiegħu qed jaqbżu għalih u spiċċaw jitajru ma' dawk li sas-sena li għaddiet kienu spalla ma' spalla magħhom fuq l-istess lista tal-Partit Nazzjonalista. Lil Godfrey Farrugia Clyde Puli għallu li huwa biss opportunist inkonsistenti. Delija spiċċa attakkat ukoll minn gruppi appoġġjati bil-kbir minn Simon Busuttil, David Kaza u Jason Azzopardi. Fosthom Occupy Justice u Common Sense b'dawn tal-aħħar jiksbu li aħbar xokkanti imma forsi mistennija illi hemm investigazzjoni kriminali għaddejja li tinvolvi numru ta' nies fosthom Adrian Delija fuq ħasil ta' flus ġejjin minn prostituzzjoni f'Londra. Qalu li fissem il-konsistenza jistennew li Adrian Delija għandu jagħmel dak li għandu jagħmel u għandu jimxi ma' kliemu stess u jirriżenja minnu fih. Anke l-Occupy Justice qalu l-istess u attakkaw lil Delija illi kien anke mar il-protesti tagħhom li prova jagħti x'jifhem illi għandu xi tip ta' relazzjoni magħhom. Lil Delija qalulu li mhumiex prostituti. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qiegħed jiġi investigat mill-Pulizija dwar każ ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Dawn il-kummenti qed iġibu rabja kbira fil-fazzjoni ta' Delija għax jafu li meta jitkellmu dawn in-nies qisu qed jitkellem l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil biex internament id-dwejja qed ikompli jikber u Delija spiċċa vittma ta' kliemu stess.